L-ewwel qari. Qarem l-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Nhar il-50, Pietru flimkien mal-11 qamu għal illud bleħenoli. Nies tal-Lodija u intom ilkoll li toqgħodu f'Ġerusalemm. Kunu għafu dan. U semgħu sewwa ngħidilkom jien, Ġesu ta' Nażaret kien bniedem li Alla tagħkom prova tiegħu permezz tal-mirakli u l-ġubijiet u s-sinjali li jagħmel bih fostkom. Kif intom stess tafu, lil dan Ġesu Alla telaqulkom f'idejkom skont l-erf u l-pjan li fassal minn qabel u intom neħħejtuh billi sallabtuh permezz ta' nies ħżina. Imma Alla għajmu mill-imwiet billi ħal irbit tal-mewt għaliex ma setax ikun li l-mewt iżommu taħt is-seta tagħha għax David jgħid fuqu: Żammejt lil mulej dejjem qudiemi għax hu fuq il-lemin tiegħi biex qatt ma nitħarrek. Għalhekk ferħet qalbi u mtela b'lena l-sini u ġismu wkoll jistrieħ fit-taqma għax inti ma titlaqx fl-imwiet lir-ruħ u ma tħallix il-qaddis tiegħek jara t-taħsir, inta rafni triq tal-ħajja timlini bil-ferħ meta nkun qudiemek. Ħuti, ħalluni ngħidilkom kif inħossa fuq il-Patriarka David. U mietu kien midfun u l-qabar tiegħu għadu magħna sal-lum stess. Issa hu kien profeta u kien jaf li Alla ħalliflu b'ġurament li kellu jqiegħed fuq it-tron tiegħu bniedem ġej minn nislu. David ra minn qabel u ħabbar l-qawmien tal-Messija u qal: La kien mitluq fl-imwiet u lanqas ġismu mara t-taħsir lil dan Ġesu Alla qajmu mill-imwiet u ta' dan aħna l-kol xhieda għalhekk issa li għallollih bil-leminija tiegħu u rċieva mingħand il-Missier l-Ispiritu Santu li kien imwiet u sabu fuqna kif qegħdin taraw u tisemgħu. Salm responsorjali ngħidu flimkien: Mulej installimni triq tal-ħajja. Ħarisni Alla għax fik jien nistken, jien qed lil Mulej int sidi, m'għandix ġi tieħu ħliefek. Mulej, inti sem tal-wirtu r-risq tiegħi, inti żżomm f'idejk xortija. Ngħidu flimkien: Mulej int tallimni triq tal-ħajja. Imbidek lil Mulej li tagħni l-fehma, imqal bil-lejl qalbi tallimni. Inżomm lil Mulej dejjem qudiemi, għax bih fl-eminti qatt ma nitħarrek. Ngħidu flimkien: Mulej int tallimni triq tal-ħajja. Hekk tifraħ qalbi u titenna ruħi u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet. Għax int ma titlaqnix fl-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar. Ngħidu flimkien: Mulej int tallimni triq tal-ħajja. Int tallimni triq tal-ħajja. Hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm il-għaxqa għal dejjem fl-emintek. Ngħidu flimkien: Mulej int tallimni triq tal-ħajja. It-tieni qari. Qari mill-ewwel Ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, jekk intom issejħu missier lil dak li bla ma jħares l-ġuħ jagħmel ħaq minn kulħadd skont l-emita kull wieħed, għixu fil-biża' iż-żmien tal-ħajja li qegħdin tgħaddu f'art barranija. Kunu għafu li intom kontu mifdija mill-ħajja tagħkom, tira li ħadtu mingħand missirijietkom. Mhux b'xi ħaġa li tintemm bħalma hi l-fidda jew id-deb, imma bid-demm mażiż ta' Kristu li kien bħala ħaruf bla qajb u bla teba. U kien ippredestinat sa minn qabel ma saret id-dinja. Imma der fl-aħħar ta' żminijiet minħabba fikom. Bih intom temnu f'Alla li qajmu mill-imwiet u taħ il-glorja. Hekk il-fidi tagħkom hi wkoll tagħma f'Alla. Alleluja, alleluja. Mulej Ġesu fissrilna l-Iskrittura, ħeġġilna qalbna intu tkellimna. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dakinhar stess fl-ewwel jum tal-ġimgħa ġara li tnejn mid-dixxieb li kienu sejrin raħal jismu Emmaus, xi 60 stadju bogħod minn Ġerusalemm, jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. Huma jitħattu jitkixfu bejniethom, Ġesu nnifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom. Imma għajnejhom kellhom xi jżommhom u ma setewx jarfuh. U qalilhom: X'intom tgħidu bejnietkom intom miexja? U huma waqfu, bħarset niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Kleofa u jiġibu qallu: Inti waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma taf x'ġara hawnhekk f'dawn il-jiem? X'ġara? Staqsihom Ġesu. Qalulu: Dak li ġara li Ġesu ta' Nażaret li kien profeta setan fl-emilu fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu, kif il-qassisin u l-kbar u l-kapijiet tagħhom tawh f'din il-gvernatur biex ikunu kundannat għal mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw li hu kien dak li kellu jifdi lill-Iżrael. Iżda issa fuq kollox ċaqaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xħud minn nisa tagħna ħasduna għax marru kmin ħdin il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll idilhom xi anġlu li qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalu n-nisa, imma lilu ma rawx. Qalilhom Ġesu: Kemm intom boloħ u tqal biex temnu kull ma qalu l-profeti?
u ma kellux il-Messija jbati minn dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. U beda minn Mosè u l-profeti kollha ifissrilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuqu. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin, huwa meta birruħu li kien se jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Iżda huma ġeluh jibqa' magħhom u qalulu: "Ibqa' magħna għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm." Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. Waqt li kien fuq il-mejda magħhom qabad il-ħobs, għal il-barka qasmu u tawlhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh, iżda hu qab minn qudiemhom. U wieħed il-ieħor bdew jgħidu: "Ma kienx imkebbsa qalbna ġewwa fina huwa u jkellimna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura." Dak il-ħin stess qamu u reġgħu lura Ġerusalemm. Hemm sabu lil-11 u lil sħabhom miġbura flimkien u dawn qalulhom: "Il-mulej qam tassew u der lil xmun." Huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Dan hu t-tielet ħadd tal-Għid. Ir-rakkont tal-Evanġelu tal-lum isejt dakinhar li Ġesu qam mill-mewt. Kif nimmi d-dixxiepli li kienu mexxin minn Ġerusalemm lejn Emmaus li aktarx kien raħal fejn kienet stazzjonata l-Armata Rumana. Kienu mexxin fid-direzzjoni l-ħażina bogħod minn Ġerusalemm u s-Salib lejn l-għadu. Aħna wkoll nimxu fi triq żbaljata bogħod mis-Salib u lejn ħwejjeġ li naħsbu li jagħmlulna aktar ferħana. Il-mewt ta' Ġesu fuq is-Salib ma tantx tidher ħaġa ta' ferħ imma jekk hi li tagħmel possibbli l-veru ferħ. Fil-Vanġelu, kif iż-żewġ ixxiebli kienu mexxin jitkellmu bejniethom, Ġesu jiġi jiltaqa' magħhom. Dan jurina li Alla ma jitlaqniex waħedna, Alla jfittixna u jiġi għandna, imqar meta nkunu mexxin fid-direzzjoni l-ħażina. Id-dixxiebli ma setgħux jarfuh għax ma kinux fehmu dak li ġara, imma xorta waħda raw xi ħaġa f'Ġesu li ġelithom jifqu billi jibqgħu mexxin fid-direzzjoni l-ħażina anki jekk ma kinux jarfuh. Ġesu staqsihom fuq ix kienu qed jitkellmu u kien jaf ix-xara għax dan lilu kien ġara. Id-dixxiepli rakkontaw l-istorja kollha lil Ġesu għax huma kienu raw x'ġara, imma ma kienux jafu xi jfisser. Ġesu jispjegalhom ma kellux forsi l-Messija jibgħat dan kollu jidħol fil-glorja tiegħu. L-imħabba li bija jsalvana Kristu hi imħabba li tbati. L-imħabba tweġġa' x'fisser li naqdu lill-oħrajn flok ma nagħmlu sempliċiment dak li rridu aħna. Għandna nħobbu anke meta persuna ma tħobbniex lura. Ġesu jfissirhom l-Iskrittura x'it-Testament il-Qadim jagħmel sens biss meta nifhmu minnu Kristu. Id-dixxiepli b'qalbhom imweġġa ġewwa fihom talbu li Ġesu jibqa' magħhom u marfuh meta qasam il-ħobs u bierku. L-Ewkaristija hija s-sagrifiċċju ta' Ġesu, l-imħabba tiegħu li tbati, is-sens tal-ħajja kollha. L-għajnejn tad-dixxiepli jinfetħu u fehmu. Din il-laqgħa Emmaus fakkarna fil-Qudiesa. L-ewwel parti tal-Qudiesa hi liturġija tal-kelma, meta Ġesu jaqra jfissrilna l-Bibja. It-tieni parti tal-Qudiesa hija liturġija tal-Ewkaristija, meta jaqsam il-ħobs u jagħtina ġismu. Id-dixxiepli dak il-ħin stess marru lura Ġerusalemm biex jgħidu lil kulħadd dak li ġralhom. Issa kienu tagħlmu jimxu fid-direzzjoni tajba u bil-grazzja ta' Alla aħna wkoll nistgħu nitgħallmu. This Maltese translation was produced in collaboration with Francesco Piotard and Fabio Cini. You can support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching.